Dejna li winner oħra ta' 6-week challenge li Angela Dawki. L-ewwel qed prosit ħafna Angela. Nirringrazzja. U ħadd isodha short and sweet. Ikollok tajni kieku nitkellmu qabel ma bdejt is-6-week challenge. Inti x'ħassejt il-bżonn illi jinbidel x'kien dejjed fik Angela? Mela jien qed idejja li meta bdiet laqas biss inħares lejn il-mera. Għax veru kont wasalt f'punt li bil-forsi rid nagħmel xi ħaġa. Għandi tfal żgħar u rid nilab magħhom nagħtuhom il-baħar, ma kontx qed nagħmilha. Sajf ieħor qatt ma għadthom il-baħar. Ir-raġel kien dejjem jara lilek fuq it-television, dejjem jgħidli biex inċeppillek u lilek kont nipprova nwarmek biex ma jqgħodx jgħidli. Però is-saħħa tiegħek bis-serjetà ħadd pjaċir nagħmilhom u bdejt nara r-riżultati wisq malajr. U kelli bżonna. Għax anke issa ħwejjeġ eżempju qed nidħol fil-ħwejjeġ li lanqas kont nonna li kont se nidħol fihom. U jien ħsibt li għax għandi 50 li ħanibbenka l-għomri. Dik jemnuha ħafna. Jew l-età, jew għax ommi, jew għax missieri, jew għax l-għadma. U inti dik qed tisma' jiena minkejja li għandi 50. Nemmen li kapaċi. Vera? Għax għandhom min qed jara għandek ikun jaf. Illi jekk aħna ngħidu jiena ma nistax għax użilta xi ħaġa. Il-moħħok jisekera Kont inġib l-iskuża żgħar. ma tasax. Xtaqt ngħid li kien philosophy. Għax minkejja li hawnhekk aħna bħala tim ta' Liber Life Ending kienet min-naħa tiegħek li ddeċidejt li inti issegwi ma li qed ngħidlek. Allura proset tassew u ħaqqek illi inti tħiss minn dawk l-affarijiet. Kien hemm xi ħaġa oħra li forsi għadek ma semmejtx illi kienet qiegħda ddejjek Angela. Ansjetà kbira, kważi depress, ħanejtek, it-tifla tiegħi biex ma nixtri l-ħwejjeġ, ma kontx nixtri l-ħwejjeġ. Ma kontx. Il-ħwejjeġ li ma kienux jiġuni dejjem ħallihom fil-garderoba biex xi darba issa ħabbi li qed nidħlu fihom. Ikolli mmorru lura dawk is-siġumat. Qed li għax il-ġentin jara lilna fuq television eċetera. X'waslet iktar biex tgħid iwa, ħanażel li Liber Life biex jgħinu nitlaq il-fejn. Kont nara ħafna. Minkejja li kont nipprova ma narax, imma kont nara fuq Facebook riżultati ta' nies, anke eżempju eating plan tajba. Nirringrazzjak. Mela, meta bdejt li tisem il-eating plan, hawnhekk insellem nutritionist li tikkollabora magħna xtejna ħafna wkoll. Apparti fuq il-class nutrition, x'kont qed tara li kien qed jgħin, kif qed nisu x'l-aktar li jogħġbok meta bdejt biex hawnhekk raġel. X'ibdejt li tal CrossFit? Spiega li naħna xogħol fihom. Ifhem, li jiena għalla volja għandi 50, irnexxieli nagħmilhom ukoll. Kont veru għall-ewwel ftit tajt naqra nifsi, però kont inkompli. U kont pjaċir ħafna bihom. U għamilt il-ħin ukoll. Coaches veru tal-ġen. Nirringrazzjaw. Ta' minn ngħidu wkoll nibdew is-siġġimat. Angela daħħiet l-ewwel 8 kilo f'saħħa. U kif tkellimna diġà Angela wkoll beħsieba li tkompli fil-ħejt tajba jkun minn rid għax dan ma taqgħix minn Angela. Dak li jsir l-ewwel siġġimat mhux biżejjed huwa xi jsir wara u minn hawnhekk. L-appell tiegħek Angela għal min qed jara dak-video għal min qed iħoss ix-xewqa mat-nies jew anke saħansitra l-bżonn li jagħmel xi ħaġa u għadu jtellgħu jinniżel. X'inhu l-appell tiegħek u għalfejn forsi tfeġġiġhom biex jiġbdu Mela, jien nappella lil kulħadd biex ma jaqtax qalbu, jien kont naqta' qalbi għax sal-over 50, imma le għandek skuża bħalma irnexxieli nneħħi dawn il-ftit kilos s'issa jiena jirnexxielu kulħadd u ngħidilhom biex jaħdu a new better life għaliex dik il-nofsija training intensiv li jiswa tajjeb għalina u coaches tal-ġim u fejtu għaswa. Napprezza ħafna li ħafna pjaċir, minn ġdid ngħidlek rasek, u bħala winner oħra ta' 6-week challenge Angela illum tieħu lura bi 349 li invested Thank you very much. u nimxu Grazie Rose. Thank you, Miss Vidogli.